Is-Sibt 26 ta' Diċembru l-għada tal-miliet f'pajjiżna waslu l-ewwel 10,000 dożi ta' vaċċin kontra l-COVID-19. Dan wara t-tnejn li għadda l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini approvat il-vaċċin ta' BioNTech u Pfizer biex imbagħad l-għada l-ħadd 27 ta' Diċembru fid-9 ta' filgħodu se titlaqqam l-ewwel persuna. Din se tkun infermiera mit-taqsima tal-Mart Infettiv fl-Isptar Mater Dei u warajha fl-istess ġurnata se jingħataw din it-tilqima 54 persuna oħra. Dawn l-ewwel 55 persuna huma ħaddiema fil-qasam tas-saħħa fosthom dawk jaħdmu fit-taqsima tal-Mart Infettiv, mit-taqsima tal-kura intensiva, ħaddiema tal-emerġenza u ħaddiema fis-swali fejn pazjenti pożittivi għal COVID-19. It-28 ta' Diċembru se jibdew jitlaqmu dawk li jaħdmu fil-kura primarja u dawk li jaħdmu fiċ-ċentri tal-ittestjar. It-tlieta 29 ta' Diċembru it-tilqima se tasal fil-Gżira Awċija, hekk kif se jitlaqmu l-ħaddiema tal-Isptar Ġenerali Tawdex u fit-30 ta' Diċembru se jitlaqmu l-ħaddiema tal-Isptar Monte Carmeli, tal-Isptar Boffa, tal-Isptar San Tomas u dawk li jaħdmu fir-residenza tas-Samaritan it-Tajjeb San Pawl il-Baħar. Fl-ewwel 6 ijiem tas-sena ġdida se jitlaqmu l-ħaddiema u l-pazjenti kollha tal-Isptar San Vincenz de Paul u l-ħaddiema tal-isptarijiet kliniċi privati u spiżjara jaħdmu fil-komunità. Fis-7 ta' Jannar se jibdew jintbagħtu l-ewwel ittri l-pazjenti li għandhom iżjed minn 85 sena. Pajjiżna se jirċievi 600,000 doża l-kumpanija BioNTech u Pfizer, 100,000 doża l-kumpanija Moderna u 1,000,000 doża tal-AstraZeneca.